waktar festivals. Clinton Paul, wieħed mill-kompożituri, kif inti? Eb ħafna. Ħeb ħafna w-atmosfera żgħażuha, atmosfera ta' ġen, ħeb ħafna bil-prestazzjoni li ħarġu l-kantanti tiegħi. Il-kantanti kollha l-oħrajn veretaw show, dan niftaku dal-festival beda bħala baby tliet snin ilu, mal-lum il-ġurnata vera telaq jiġri sew. U nittama' li kompli jikber. Grazzi ħafna. Romina Mamo. Tleq sabiħa, kif inti? Tajba issa, ifhem issa aktar relax mill-ewwel, kellha naqxitament l-ewwel, imma issa darba lesejna l-performance tagħna, relax, happy ħafna wkoll bil-performance li tajna flimkien ma' Root u Jess, nirgrazzjahom ukoll ħafna tal-paċenzja li ħadu bija.